F'wieħed mill-Vanġeli ta' matul din il-ġimgħa smajna lil Ġesu jgħid tassew ngħidilkom li min jisma' kelmti u jemmen f'min batni għandu l-ħajja ta' dejjem u ma jsirx ħaq minnu imma għadda mill-mewt għal-ħajja. U Ġesu jerġa' jżid tassew ngħidilkom li tiġi sija, anzi issa hi meta l-mejtin jisimgħu il-leħen tal-imen tal-Alla u dawk li jisimgħuh jgħixu. Ja kelma qawwija li turina li Ġesu huwa sit il-ħajja u kull min jisma' kelmtu għandu l-ħajja issa u anki wara l-mewt. Insellmilkom u nistedinkom għal 278 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Il-kelma ta' Ġesu tfakkarna il-ġmiel, il-qawwa illi għandha l-kelma tiegħu fil-ħajja tagħna. Hija kelma li ddawwalna, kelma li kapaċi tatina l-ħajja issa fil-preżent, kelma kapaċi tonġorna, tfarraġna u tqaddisna u tenna ngħaddu mill-mewt għal-ħajja. Imma hija kelma wkoll il-jaran tal-ħajja ta' dejjem u dan jidher ċar u jiġi konfermat fil-Vanġelu ta' dan il-ħames ħadd tar-Randan. Ġesu bil-qawwa tremenda tal-kelma tiegħu iqajjem mill-mewt lil ħabibu Lażru. Kelma qawwija, oħroġ u dak li kien mejjed ħareġ mill-qabar, ħollulu il-faxex. Dera sabiħa immens, anzi, dera drammatika li tfakkarna għal darb'oħra il-qawwa tremenda tal-kelma ta' Ġesu nerġa' ngħid li tatina l-ħajja issa mijaran tal-ħajja ta' dejjem. Dik il-kelma li nkunu smajna matul ħajjitna f'din l-art nerġgħu nisimgħuha fl-aħħar meta l-imen tal-Alla isejħinna għal ħajja ta' dejjem mill-oqbra tagħna. Ġesu huwa sit il-ħajja. Juri dan fil-qawmien ta' Lażru f'Betanja, juri dan fil-qawmien ta' Lażru li kellu jkun sinjal ta' dak li hu kellu jgħaddi minnu. Il-mewt fil-passjoni imma l-qawmien minn bejn l-imwiet wara 3 ijiem biex ikun l-ewwel fost dawk li raqdu li qam mill-imwiet u jsieħeb lilna fil-ħajja vera, anki fil-qawmien mill-imwiet tiegħu. Din hija t-tama tagħna. Għalhekk ejjew nintrabtu mal-kelma tiegħu, mal-persuna tiegħu, ma' kelmtu li hi biss kapaċi tatina il-ħajja issa u fl-eternità. Insellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.